Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endellu l-ħabba riforma ambizzjuża fil-Work Regulation Orders li sa twassal għal bidliet qawwija u konkreti ftit jibdiret għal eluf ta' ħaddiema f'pajjiżna b'enfasi ċara fuq il-ġustizzja, l-ugwaljanza u iżjed protezzjoni waqt business breakfast organizzat mat-Times bis-sem ta' diversi esperti li ddiskutaw l-iżviluppi fid-drittijiet tal-ħaddiema u l-ambjent tax-xogħol ingħatat spjega dettaljata ta' diversi bidliet li qed jiġu attwati mill-Gvern. Dawn jinkludu l-eliminazzjoni ta' diskriminazzjoni fil-paga minima biex kull ħaddiem jitħallas l-istess, irrispettivament jekk għandux inqas minn 18-il sena, pass deċiżiv ieħor u fil-qasam tal-lejf fil-ħaddiema kollha se jkunu intitolati għall-istess allokazzjonijiet skont standards nazzjonali waqt li jintemmu darba l dejjem diskrepanzi f'ċertu setturi. F'dan il-każ it-tliet tal-bereavement leave u dak ta' żwieġ issa huma stabbiliti wkoll b'mod ċar għal kulħadd waqt li s-sick leave se jibda japplika f'kull settur mill-ewwel jum tax-xogħol, inkluż fil-perjodu ta' probation. Għaldaqstant il-ħaddiema se jkunu jistgħu jużaw dak intitolat lilhom mill-ewwel b'sistema aktar flessibbli u ġusta. Ingħad li bl-emendi ċertu setturi bħal elettronika skel privati u kumpaniji ta' tindif li sal-lum ma kienux iħallsu it-tliet kollha tas-sick leave issa jridu jiġu konformi mal-bqija waqt li liġijiet ukoll qed jiġu issimplifikati biex kulħadd jifhem aħjar id-drittijiet u l-obbligi li għandu. Ġie spjegat li dawn issa mhux se jibqgħu jippermettu għal min ħaddem li jabbil l-impjegati tiegħu biżjed finanzjarji bħal dawk biex tinxtara l-uniformi jew xi tagħmir protettiv. Dr. Ellul sostna li din ir-riforma mhijiex biss bidla teknika iżda pass konkret lejn suq tax-xogħol aktar modern, ġust u b'saħħtu. Din il-bidla hija snin twal ġejja, illum huwa riżultat ta' ħidma qawwija minn kumitat ukoll illi kien ġie maħtur qed nagħmlu bidliet kbar fid-drittijiet tal-ħaddiema, qed nagħtu protezzjoni aħjar, qed nagħtu pagi aħjar, qed nagħtu sigurtà aħjar.